Jekk ma nolħuqux mudell ekonomiku ġdid, sal-2040 il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin se tiżdied għal 800,000 persuna. Dan saħħu l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana madwar ġimagħtejn ilu, kif issa li l-Gżejjer Maltin mhux jifilħu għaż-żieda qawwija ta' nies li ġab bidejh il-Gvern stess żieda ta' madwar 100,000 f'temp ta' 10 snin. Sitwazzjoni li tant eskalat li l-pajjiż spiċċa l-isptar kubteħ, it-toroq fgati bil-karozzi u traffiku u saħansitra sistema ta' dranaġġ illi mhux qed tlaħħaq tant illi issa anke Caruana qed jappella għall-bidla. Mill-banda l-oħra Robert Abela qed isejjaħ għal tranzizzjoni minflok il-bidla li tant hija meħtieġa. Fi kliem sempliċi l-Prim Ministru jrid illi jaġġorna dak illi skontu qiegħed jaħdem u jagħti r-riżultati. Mistoqsi minn Net News dwar x'soluzzjoni konkreta u tanġibbli qed joffri l-Gvern immexxi minnu, Abela ċekken id-dikjarazzjoni li għamel dak illi kien lead il-leminija tiegħu Clyde Caruana u qal illi dan huwa sempliċi tbassir. Ngħid li rridu nkomplu nkabru l-ekonomija li diġija waħda reżiljenti u b'saħħitha biex naġġornaw ħtiġijiet tal-lum. Il-Ministru Caruana qal li sal-2040 il-popolazzjoni se tiżdied bi 800,000 dik li hija l-projection. X'ħadd tagħmel b'mod tanġibbli? Tbassir ikollna ħafna. Dak li qal il-Ministru Clyde Caruana huwa bażat fuq premessa ta' tbassir mela dejjem qed nitkellmu fuq tbassir. Fl-aħħar jiem sarriċ imwettaq mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera kif mal-100,000 persuna f'pajjiżna jinsabu f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Esperti fil-qasam jisħqu illi l-anzjani mhux ilaħqu bil-pensjoni biss, buħud minnhom qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom, oħrajn qed jisħqu illi mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u mal-kirijiet tant illi minn ħajja normali f'tebqa' tajn tista' tispiċċa tissielet biex ma ssibx ruħek fil-faqar. Quddiem din ir-realtà mingħajr ma ta' ebda soluzzjoni konkreta għajr għas-sussidji taċ-ċereali u l-qmoħ u s-sussidji tal-enerġija, Robert Abela stqarr biss illi hu qed iħoss għal dak li jkun. Għandna fost l-inqas rati ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea, imma xorta tibqa' konsern għalija u xorta nibqgħu iffokati anke bħala gvern li ħaddan ruħ u prinċipji soċjalisti biex nibqgħu nindirizzaw din il-faxxa partikolari ta' nies. Kontrast huwa il-Partit Nazzjonalista li qed joffri soluzzjonijiet fost l-oħrajn bil-pjan tiegħu illi jinħolqu setturi ġodda tax-xogħol li joffru pagi aħjar għal ħaddiema. Dan apparti illi l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll illi l-kola ma tibqax tiġi ntaxxata kif mid-9.90 € fil-ġimgħa fajnuna kontra l-għoli tal-ħajja, il-Gvern preżentament qed idaħħal 25 miljun € f'taxxa fis-sena.